172 karozza tal-linja ġdida ta' ditta King Long waslu bil-Bahar ċina biex minn l li ġej jibdew jintużaw fit-toroq Maltin mill-kumpanija Arriva. Id-direttur manġerjali ta' Riva Malta Keith Bestow it fil filgħodu żar xatt laboratorju f'Kordin fejn tniżlu x-Sharabanks. Dawn se jiffurmaw 66% tal-flotta tal-kumpanija Ingliża li mit tal-Ulju li ġej se tibda toffri servi ġdida tat-trasport tr pubbliku f'Malta. 48 vettura u twal 10 metri fil-waqt li 124 u ma 12 metru twal. Żewġ karozzi oħra kienu diġa Malta biex jintużaw għat-taħriġ ta' xufira. Il-karozzi ta' 12 metru se jintużaw l-izjet ta' servizzi u l ta' trasport publiku. L-oħrajn li u mafti t-izzar se jintużaw għas servizzi distributorji u se jaddu mit-ċentri urbani tal-ibliet u l-irħula Maltin ix xarabank stabbew mill-port ċiniż Xiamen fil-bidu ta' April wara ċerimonja mtella mill-kumpanija King Long li tipproduċihom. Iċ-ċerimonja saret fil-preżenza ta' Bestow u l-Ministru ta' Trasport Ostingat kif ukoll delegazzjoni mill-istess Ministeru u Transport Malta. Arriva Malta huwa konsorzju format minn Arriva Thomas Group u fornituri bħal Long li rebħu l-kuntrat ta' xar snin biex joperaw is servizz ta' trasport pubbliku f'Malta għawdex. Dan bħala parti mir reforma fit trasport pubbliku li mistennija tkopri mhux biss flotta ġdida ta' karozzi tal-linja iżda wkoll rotot ġodda u anke infrastruttura ġdida mifruxa mal-pajjiż kollu.